Fis-satejn ta' nofsinhar ta' tnej pajjiżna irreġistra rekord ta' domanda għall-elettriku ta' 649 megawatt. Dan kawża sħana qawwija li jolqot lil pajjiżna flimkien mar-reġjun tal-Mediterran. Dan intqal waqt laqgħa informazzjoni mal-ġurnalisti it-tnej wara nofsinhar fl-uffiċini tal-Enemalta fil-Marsa. Il-kap eżekuttiv tal-Enemalta Jonathan Cardona qal li f'dan l-aħħar ġimgħa ġew irreġistrati 65 ħsara fis-sistema ta' distribuzzjoni ta' voltaġġ għoli. Intqal li ġew imsowwija 46 minnhom 37 f'Malta u 9 f'Għawdex. Min-naħa tagħha il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli qalet li quddiem din l-isfida il-Gvern se jkompli jaħdem qatih biex tissaħħaħ is-sistema ta' distribuzzjoni f'pajjiżna kemm b'mod immedjat u anke għall-futur. Hawnhekk hija semmit l-investiment ta' 90 miljun euro waqt li hemm ukoll 70 miljun euro oħra li ġejjin mill-pjan tal-Unjoni Ewropea tar-Repower EU. Qalet li l-Gvern qabel li se jkun hemm kumpens li se jitħabbar il-qudiem kemm għall-familji u anke għan-negozji mill-quta. Ġie spjegat li fl-aħħar sena u nofs żdiedu 66 substation f'pajjiżna waqt li huwa maħsub li jiżdiedu bi 300 substation fi żmien 6 snin.